Permezz ta' ftehim soċjali bejn il-Gvern u ż-żewġ għaqdiet mhux governattivi SOS Malta u Fondazzjoni Midlama d-Dawl tnieda programm bl-isem ta' OARS li se joffru servizz ikkoordinat u professjonali għall-integrazzjoni mill-ġdid fis-soċjetà ta' persuni li jkunu se joħorġu mill-ħabs. Dan tħabbar waqt business breakfast il-ħamis filgħodu koordinazzjoni bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u l-Familja u dak għall-Internu s-Sigurtà, il-programm hu wieħed innovattiv għax se jibda jopera mill-faċilità korrettiva ta' Kordin stess. Il-programm jibda bi pjan individwali ta' kura, terapija u appoġġ soċjali minn qabel il-ħelsien, waqt li jkompli għal 6 xhur fil-komunità biex jgħin lill-parteċipanti u lill-familji tagħhom ikampaw fis-soċjetà. L-investiment tal-Gvern laħħaq il-1.2 miljun euro fuq 3 snin waqt li se jiffinanzja 14,500 sigħat ta' terapija kull sena. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield qal li l-inizjattivi bħal OARS jagħtu opportunità konkreta lil persuni biex jerġgħu jibnu ħajjithom. Aħna s-suċċess m'għandux jitkejjel b'kemm ikollna nies il-ħabs, imma għandu jitkejjel b'kemm dawk illi joħorġu kemm minnhom ma jerġgħux jidħlu. U allura aħna nemmnu f'dan it-tip ta' sħubija mal-NGOs u bħala gvern il-policy tagħna għandha tkun il-komplu naħdmu ħalli nagħtu servizzi ta' aftercare ħalli dak li jkun ġala darba joħroġ mill-ħabs ikun jista' jibni futur illi permezz tiegħu jżommu stabbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon qal li dan investiment fin-nies f'sinjal ċar ta' soċjetà li taf tħenn. Għet iktar mill-investiment bħala ammont ta' flus l-investiment fin-nies li nibgħatu sinjal ċar li hawnhekk li bħala gvern naħdmu ħafna flimkien, naħdmu ħafna ma' NGOs anke f'tejmiet bħala ma' NGOs differenti. Imma l-iktar ħaġa importanti huwa siġil ta' soċjetà ħanina u ta' soċjetà li lesta li tagħti t-tieni ċans. Tkellimna wkoll ma' Graziella Schiavone minn SOS Malta dwar xi jfisser dan l-investiment. Kien importanti għax ovvjament qed itina ċans illi naħdmu ma' dan nies li qegħdin jiskontaw sentenza ġewwa l-ħabs biex nibdew naħdmu magħhom minn ġewwa biex meta daw joħorġu barra lura fil-komunità ngħinuhom to reintegrate better bażikament għal ġid tagħhom u anke tal-komunità fejn jmorru jgħixu. Kelliem oħrajn f'din l-okkażjoni enfasizzaw li tali kollaborazzjoni mill-gvern essenzjali biex persuni li joħorġu mill-ħabs jingħataw opportunità reali għal bidu ġdid u biex titnaqqas ir-riskju li jsiru riċedivi.